Tieni qari huwa l-Epistola lil Filemon. Pawlu, Pruġinier ta' Kristu Ġesu, u Timotju ħuna, lil Filemon il-maħbub u kollaboratur magħna, u lil Apfja oħtna, u lil Arkippus soldat flimkien magħna, u lil Knisja f'darek. Il-grazzja lilkom u slim mingħand Alla missierna u s-Sid Kristu Ġesu. Nirringrazzja l-Alla tiegħi dejjem kull meta nsemmik f'talbi, għax nisma' dwar l-imħabba u l-fidi tiegħek li għandek lejn is-Sid Ġesu u għall-qaddisin kollha. U nitlob ħalli x-xirka tal-fidi tiegħek issir effettiva permezz tat-tarif ta' kull ħaġa tajba li jifina minħabba Kristu. Għax kelli ferħ kbir u faraġ, inkoraġġiment, sforz imħabtek, għax qlub il-qaddisin kienu ifriskati bik hija. Għaldaqstant avolja għandi kull konfidenza fi Kristu biex nikmandak tagħmel il-ħaġa xierqa, madankollu nappella għalek, aktarx fġieħ l-imħabba. Jien mela bħala Pawlu raġel xwejja u issa wkoll priġunier ta' Kristu Ġesu. Nappella għalek rigward ibni Onesimu li jien nissilt fil-pruġinerija tiegħi. Li darba kien inutli għalik, immissa sar utli kemm għalik kif ukoll għalija. Li batulek lura iva voltieri nibatlek qalbi stess. Lilu jinxtaqt kieku nżommu miegħi sabiex iservini minn flokok fil-priġunerija tiegħi għall-Evanġelju. Imma mingħajr il-kunsens tiegħek ma rid nagħmel xejn sabiex it-tajjeb tiegħek ma jkunx bħalli kieku mġiel iżda volontarju. Għax forsi minħabba fekk kien mifrut minnek għal żmien qasir sabiex tieħdu lura għal dejjem. Mhux iżjed bħala l-sir, iżda aktar minn il-sir bħala ħuk maħbub. Speċjalment għalija, imma kemm iżjed għalik kemm fil-ġisem, fil-laħam kif ukoll fis-sit. Jekk mela tikkunsidrani xriek, sħab, ilqgħu bħalli kieku qed tilqalili. Imma jekk għamillek xi ħsara jew midjum miegħek iddebita kollox dan fil-kont tiegħi. Jien Pawlu qiegħed nikteb dan bidi stess, jien se nħallsu lura. Biex ma ngħidlekx li inti midjum miegħi saħansitra tiegħek innifsek. Iva hija, ħa nibbenefika minnek fis-sid, ifriskali qalbi fi Kristu. Konfidenti mill-ubudjenza tiegħek niktiblek billi naf li se tagħmel aktar mill-ħwejjeġ li ngħidlek. U fl-istess ħin ukoll ippreparali għall-loġġ għax nittama li permezz ta' talbkom se nkun mogħti lilkom. Iselli għalik Epafra l-ħabsi flimkien miegħi fi Kristu Ġesu, kif ukoll Marku, Aristarku, Dema u Luqa, il-kollaboraturi miegħi. Il-grazzja tas-Sid Ġesu Kristu tkun mal-ispirtu tagħkom. Litra lil Filemon, ċkejkna qasira ma prezzjuża, l-aħħar fost litri ta' San Pawl qabel imbagħad nibdew l-Epistola lill-Ebrej. X'inhuma t-temi ta' din litra? L-ewwel hija x-xirka fost l-aħwa. Aħna fil-kredu nistqarru u nemmnu fix-xirka tal-qaddisin. X'inhi eżattament din ix-xirka? Dik li l-Bibja sejħilha koinonija. Madwar 20 darba Testament il-ġdid juża din il-kelma li tfisser sħubija, komunjoni, għaqda, rabta, sħab flimkien. Hija l-ewwel nett is-sħubija tagħna jew il-komunjoni tagħna malla l-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Imma wkoll is-sħubija tagħna l-aħwa bejnietna. Għax jien emmint falla, jien għandi rabta malla, u inti għax emmint falla, ukoll għandek rabta malla. Imma aħna tnejn qegħdin nemmnu fl-istess Alla. Allura bejni u bejnek hemm ukoll relazzjoni, hemm ukoll sħubija. Aħna sem fl-istess ġisem, fl-istess familja. U din ix-xirka, din il-komunjoni nesprimuha b'diversi modi. Nesprimuha biex bħalissa billi qegħdin niltaqgħu flimkien
Għaliex dalgħodu l-ħadd ma qadx id-dar tieħu kafè bil-kwiet u ġejtaw biex tiltaqa' ma' ħutek. Għax hemm rabta bejnietna l-aħwa. Ħanesprimuha meta nieħdu l-ikla tal-mulej. Se nesprimuha meta ngħinu lil xulxin, meta nitolbu flimkien għal xulxin. Nesprimuha meta nifirħu flimkien fil-ferħ ta' xulxin jew nibku flimkien għad-dwejja u l-problemi li nsibu ruħna fihom. Din hija x-xirka tal-qaddisin. U hija tema prominenti fl-ittra lil Filemon. Tema oħra hija r-rikonċiljazzjoni. In-Nisrani huwa l-espert fir-rikonċiljazzjoni, fil-maħfra. Għaliex huwa kien maħfur tant minn Alla għandu jsibha faċli illi jaħfer lil ħaddieħor kif kien maħfur u minħabba Kristu. U mhux biss li jaħfer li jinsa l-offiża imma li jerġa' isewwi dak li jkun imkiser u jibni relazzjoni isbaħ u aħjar milli qatt kien hemm qabel. Ir-rikonċiljazzjoni. Mbagħad it-tielet tema evidenti Filemon huwa il-qawwa trasformattiva tal-Evanġelju. Kif Alla kapaċi jaqbad bniedem u jbidlu kompletament. 3 personaġġi f'din ħaniltaqgħu magħhom, l-awtur tal-ittra Pawlu, Filemon li rċieva l-ittra u bniedem ieħor Onesimu. U ħanaraw kif dawn it-3 persuni kif Alla, l-grazzja tal-Alla bidlithom u għamlithom sbieħ quddiem Alla u li jħobbu l-xulxin. Din hija mela fil-qosor it-temi prinċipali tal-ittra l-Filemon. Min kitiba l-Apostlu Pawlu fis-sena qisu 60, qegħdin nitkellmu 30 sena wara Kristu, tajjeb. Pawlu qiegħed Ruma, qiegħed il-ħabs, dan ġara ftit wara illi wasal n-nawfraġġju tiegħu f'Malta mbagħad mar Ruma u għamel 2 sentejn hemmhekk fil-ħabs u minn hemmhekk qed jikteb. Dawk waħda minn 4 ittri aħna nsejħulhom l-ittri tal-ħabs. Mela għandna lill-Efesin, il-Kolossin, il-Filippin u din l-ittra ċkejkna Filemon. Lil min qed jiktiba lil wieħed ismu Filemon li jgħix fil-belt ta' Kolosse, li probabbli kien pastor hemmhekk il-Knisja tal-belt kienet tiltaqa' f'daru, kien bniedem sinjur, kellu tal-inqas skjaf wieħed, ġifieri kien benestant, u x'kienet ir-raġuni għalfejn kitiba. L-istorja tmur lura ftit qabel. Meta Pawlu kien qed nitkellmu snin qabel, meta Pawlu kien f'Efesu biex għandar il-messaġġ tal-Evanġelju hemmhekk u b'xi mod jew ieħor iltaqa' ma' dan Filemon. U Filemon ikkonverta bis-saħħa ta' Pawlu, ġifieri sar Kristjan bis-saħħa ta' Pawlu. Filemon mar lura fil-belt ta' Kolossi u hemmhekk kien wieħed mill-ewlenin li bdew il-Knisja f'dik il-belt. Issa ġara li wieħed mill-qaddejja tiegħu, Onesimu, iddejjaq dan u ħarab. U seraq ukoll il-sidu, ovvjament jekk ħataħrab trid naqra flus fil-but biex tara kif ħatagħmel tmur minn posta l ieħor u tara kif se tfendi. U dan seraqlu xi ħaġa jew xi flus ma nafux eżattament imma jidher ċar li jekk kien. U dan ħarab. U fejn jekk ħataħrab mis-sit għax jekk tinqabad dak iż-żmien il-pjena kienet anke saħansitra il-mewt. Fejn ħataħrab Onesimu mar fil-belt ewlenija tal-Imperu Ruma biex tistaħba kif ngħidu bil-Malti fil-folla. Imma kont se ngħid kombinazzjoni iltaqa' ma' min Ruma mal-Apostlu Pawlu. U Pawlu x'għandallu l-Evanġelju u Onesimu jemmen fi Kristu u jsir Kristjan ukoll. U Onesimu qatt ma' Pawlu iservih jaqdih jgħinu fix-xogħol tal-Evanġelju u qiegħed il-ħabs, allura jagħmillu qadjiet imurlu
messaġġier minn hawn għal ieħor li kellu bżonn kien jagħmilulu ġibu xi ħaġa tal-ikel x'naf jien. Xi ħadd li qiegħed fil-ħabs għandu bżonn min jgħinu. U Oneżimu sar għaddej għal Pawlu. Ma Pawlu kien jaf li jisma' dan huwa l-għaddej ta' raġel ieħor ta' Filemon u jiena rrid nibgħatek lura għand sidek. U biex jilqgħu kitiblu din-littra għallu hu din-littra miegħek, itfaħħa f'ħobbok, mur lura Kolossi minn Ruma. U jalla il-mulejkum miegħek biex tirrikonċiljaw ruħkom inti u Filemon u kif kont qed isservi lili hawnhekk issa mur u servi lil Filemon li għaddej il-sid tiegħek. Pawlu priġunier ta' Kristu Ġesu u Timotju ħuna lil Filemon il-maħbub u kollaboratur magħna, lil Appja oħtna, lil Arkippu soldat flimkien magħna u lil Knisja f'Darek. Il-grazzja lilkom muslim mingħand Alla missierna u s-sid Ġesu Kristu. Din hija t-tislima li kważi naqrawha f'kull bidu tal-itri ta' Pawlu. Hija familjari, jibda billi jgħid minnu, aħna meta nikbu ittra nikbu isimna isfelnet dak iż-żmien min qed jibgħat litra jikteb jidentifika lilu nnifsu fil-bidu tal-ittra li tagħmel naqra aktar sens. Jien Pawlu ħanikteb lilek. Però forsi tinnotaw illi fl-ittri tiegħu meta Pawlu jintroduċi lilu nnifsu dejjem jgħid Pawlu apostlu ta' Kristu Ġesu, dejjem, jew kważi dejjem, hawnhekk jgħid Pawlu priġunier ta' Kristu Ġesu. Għaliex ma jiena enfasizzax il-fatt li huwa apostlu ta' Kristu, minn hawn ftit ieħor ħadkunu tafu. Timotju kien ħdeh kien miegħu lil Filemon maħbub kollaboratur magħna, Appja oħtna, Appja probabbli hija il-mara ta' Filemon, u l-Arkippu probabbli huwa t-tifel tagħhom soldat flimkien magħna u lill-Knisja f'Darek. Kif għattilkom Filemon kien jilqa lill-aħwa fid-dar tiegħu għas-servizzi għall-laqgħat tagħhom. Tinnotaw illi fil-ħidma tal-Evanġelju għandek bżonn kollaboraturi, ħaddiema flimkien miegħek u għandek bżonn ukoll tiġġieled. Għandek bżonn is-soldati bħalma kien Arkippu. Hija gwerra hija dik il-ġlied li trid tkun b'saħħtek fil-ministeru. Aħna nitkellmu fuq Pawlu bħala l-apostlu li xandar il-Vanġelu mal-Mediterran, ibda minn Antjokja sa Ruma, probabbli iktar. Pawlu xandar il-Vanġelu, Pawlu qatt ma ħadem waħdu. Pawlu dejjem ħadem ma' ħadd ieħor, kollaboraturi flimkien miegħi, soldat flimkien miegħi. U din hija importanti li nifhmu bħala prinċipju. Ix-xogħol tal-Ministeru f'Malta, f'pajjiżna, fil-Knisja tagħna ma jagħmlux bniedem wieħed. Rridu naħdmu flimkien l-aħwa jekk irridu, rridu nissiltu flimkien jekk irridu l-Evanġelju jagħmel progress f'pajjiżna. U diġà qegħdin nagħmlu hekk u jalla nibqgħu nagħmlu hekk u iktar illi nikkooperaw naħdmu flimkien għall-Evanġelju. Fit-tislija tiegħu semmi żewġ affarijiet il-grazzja u s-sliem. Il-grazzja hija l-ħniena ħlewwa talla tjieba talla magħna li ma jistħoqilniex li imbagħad iġibilna s-salvazzjoni u s-sliem ma' Alla, s-sliem ma' xulxin u s-sliem ġo qalbna. Grazzja u sliem mingħand Alla missierna u s-sid Ġesu Kristu. Inċidentalment jekk trid is-sliem u jekk trid il-grazzja hemm post wieħed fejn isibhom. Tfittix is-sliem, tfittix il-grazzja la fik innifsek, la fid-dinja, la fil-qaddisin, la fil-Knisja f'ħadd. Is-sliem u l-grazzja jiġu mingħand sors wieħed, Alla l-Missier u s-sid Ġesu Kristu. Fit-tislima jkompli jgħid nirringrazzja l-Alla tiegħi dejjem kull meta nsemmik f'talbi għax nisma' dwar l-imħabba u l-fidi tiegħek li għandek lejn is-sid Ġesu u għall-qaddisin kollha. U nitlob ħalli x-xirka tal-fidi tiegħek issir effettiva permezz tat-tarif ta' kull ħaġa tajba li jifina minħabba Kristu. Għax kelli ferħ kbir u faraġ sforz imħabtek għax qlub il-qaddisin kienu iffriskati bik hija.
fakkarni f'dak li Pawlu qal fl-ittra lit-Tessalonikin meta jindirizza lilna l-insara jgħidilna ifirħu dejjem, itolbu kontinwament, irringrazzjaw f'kull ċirkostanza għax din ir-rieda tal-Alla fi Kristu għalikom. Ifirħu itolbu rringrazzjaw. U f'dan il-paragrafu għandna l-ferħ ta' Pawlu espress, għandna it-talb tiegħu u għandna il-ringrazzjament lill-Alla għal dan il-ħaddim għal dan il-bniedem Filemon. Nirringrazzja l-Alla tiegħi kull meta nsemmik fit-talb tiegħi. Meta xi ħadd jiftakar fik u jitlob għalik, xi tnisselġu fih int ferħ jew mhux tant ferħ. Jalla nkunu dak it-tip ta' nsara illi meta tiftakar fija, meta xi ħadd jiftakar fik tajt dak huwa bniedem li lili dejjem għeni, dejjem fittix li ġid tiegħi, li jirrifriskali qalbi, li għandu tassew imħabba lejja u lejn l-aħwa l-oħra. Bħal fis-sajf le, dik is-sħana, dik in-nixfa, il-sienek imwaħħal mas-saqaf ta' ħalqek u xi ħadd jagħtik tazz ilma friska u tixrobha u kif tinżillek ħaseb. Filemon kien tazza ilma friska fin-nixfa tas-sajf għall-insara. Jalla nkunu bħalu illi dejjem infittxu illi nagħmlu l-ġid lil ħadd ieħor, lil ħutna b'mod partikolari. U nitlob jgħidlu ħalli x-xirka tal-fidi tiegħek issir effettiva. Xi tfisser? Naqra diffiċli biex tifhmu dan il-vers, imma jiftiem ta' il-kelma keyword ċavetta hija xirka, hija sħubija li semmejna fil-bidu. Filemon inti qiegħed f'xirka mal-aħwa l-oħra. Dan huwa fatt, anke jekk ma tagħmel xejn, anke jekk ma tiġix il-Knisja, anke jekk ma tkellem il-ħadd, inti qiegħed la darba inti temmen, inti qiegħed f'xirka ma' ħutek l-oħrajn. Tajjeb, imma issa, la darba qegħdin f'xirka, irridu nagħmluha effettiva li taħdem, li tesprimi lilha nnifisha. U hekk kien jagħmel Filemon. Li mhux sempliċement isma' jiena nisrani inti nisrani għandna aħna aħwa. Le, la darba aħna aħwa, ħanara kif nagħmel biex ngħinek, jekk inti fil-bżonn ħanejnek jekk qiegħda fl-inkwiet, ħanitlob għalik jekk għandek bżonn għajnuna finanzjarja ħantijilek. X'inhi l-bżonn la darba aħna qegħdin f'din il-komunjoni, f'din ix-xirka bejnietna, Pawlu talab biex Filemon ikompli jagħmel dak li diġà kien qiegħed jagħmel li jkun ta' benefiċċju ta' għajnuna għal ħadd ieħor. Isemmi żewġ kwalitajiet ta' dan in-nisrani li għandhom ikunu karatteristika ta' kull nisrani. Il-fidi fil-Mulej Ġesu Kristu u l-imħabba lejn il-qaddisin. Jekk għandek dawk l-aħwa ma tridx wisq iktar minn hekk. Fidi f'Alla, dik il-fiduċja fih u l-imħabba. L-imħabba li tesprimi li l-nifisa f'tant opri tajba. Imissa ħaniġu għall-appell li qed jagħmel Pawlu lil Filemon. Għal daqstant, x'jiġifieri għal daqstant? Għax inti bniedem illi kont tajn lil tant insara li inti għandek qalbek tant tajba lejn l-aħwa. Għal daqstant, għax naf minn Filemon, għax naf kemm hija kbira l-imħabba tiegħek lejn il-qaddisin. Għal daqstant, avolja għandi kull konfidenza fi Kristu biex nikmandak tagħmel il-ħaġa xierqa, madankollu nappellalek aktar fġieħ l-imħabba jien mela bħala Pawlu raġel xwejja u issa wkoll priġunier ta' Kristu Ġesu. Nappellalek rigward ibni Onesimu li jien nissilt fil-pruġenerija tiegħi. U jiġi għal-raġuni prinċipali ewleni għal fejn qed jiktiblu jgħidlu nappellalek għal Onesimu. Filemon kien jaf min hu Onesimu, kien għamillu ħsara, kien serqu, kien telaq, ħarab minn għandu. U Pawlu jgħidu isma' jiena bħala apostlu nista' nikmandak tagħmel dak li hu tajjeb. Imma min nista' nikmandak. Ħanappellalek minflok fġieħ l-imħabba.
U kultant tgħidu li mhux vera. Jekk bniedem ġelu jagħmel xi ħaġa, qed ngħidlek għamel hekk. Donnu min-natura tagħna aħna mill-ewwel niddefendu lilna nfusna u nitfanstu. Imma meta qed tappella lil xi ħadd, jekk jogħġbok, għamilli dal-pjaċir, issa qed tmiss il-qalb ta' dan il-bniedem. U Pawlu jagħmel hekk, jappella lil Filemon rigward Onesimu. Ejja nitalmu wkoll kemm fid-dar tagħna mal-familjari tagħna, kemm fil-Knisja, aktarx milli niġu b'ċertu saħħa fuq xulxin. Ejja niġu b'dik il-attitudni ta' grazzja li nappellaw, li nitolbu li xulxin aktarx milli nikmandaw li xulxin. Hemm post ukoll għall-kmand ta' m'hemmx tajt. Imma l-attitudni tal-qalb għandha tkun waħda hekk ħelwa, ġentili, li tfittex li tmiss il-qalb ta' ħadd ieħor. Rigward Onesimu, u Pawlu lil Onesimu jintroduċih bħala ibni Onesimu. Ibni. Għaliex għax jiena nissiltu fil-priġunerija tiegħi. Waqt li kont il-ħabs, jiena wellit lil dan it-tifel permezz tal-Evanġelju. U jiena qisu t-tifel tiegħi. Aktar tard jgħidlu nibatulek qisu qed nibat qalbi stess. Aktar tard jgħidu ilqgħu bħala ħuk maħbub, maħbub għalik u maħbub għalija. U aktar tard jgħidu ilqgħu bħalli kieku qed tilqa' lili. Din hija l-koinonija li semmejna l-ewwel. Din hija r-relazzjoni issa mill-qrib li għandu dan mhux iktar skjaf, imma wisq iktar minn skjaf. Issa ħuna dan, issa maħbub. Issa hu t-tifel tiegħek. Tar kif l-Evanġelju jibdel kollox. Nissupponu li fil-ewwel meta samel kemm Onesimu tfantas xi naqra, imma mbagħad meta għandek kliem bħala ibni, bħala qalbi, bħala maħbub, bħala li l-istess, il-qalb imbagħad tirtab. U Pawlu jappellalu fuq 3 linji. L-ewwel waħda jgħidlu hekk ara, li darba kien inutli għalik. Immissa sar utli kemm għalik kif ukoll għalija. Li batulek, lura voltiri nibatlek qalbi stess. Lilu jinxtaqt kieku nżommu miegħi sabiex iservini minn flokok fil-priġunerija tiegħi għall-Evanġelju, imma mingħajr il-kunsens tiegħek ma rrid nagħmel xejn sabiex it-tajjeb tiegħek ma jkunx bħal kieku mġiel imma volontarju. L-ewwel raġuni li għatih għalfejn għandu jilqgħu hija Onesimu huwa prodott ġdid. Kelma Onesimu ismu kien ifisser utli. U Pawlu jilaq naqra bil-klima hawnhekk. Jgħidu qabel ma kienx utli, ma kienx Onesimu għalik. Ma kienx jiswa. Infatti, mhux tal-li ma kienx jiswa, tal-li serqek. Immissa sale. Issa sar utli. Utli. Issa sar Onesimu ta' veru. U dan nista' nixdu jiena għax għeni, għax servini, għax ħadem miegħi. U xtaqt kieku nżommu, imma ma nistax nieħu vantaġġ minn fuq jekk għax dak mhux l-qaddej tiegħek dak huwa tiegħek u għalhekk qed nibagħtu lulu. Kemm sabiħa darba kien imma issa dan hu l-Evanġelju l-aħwa. L-Evanġelju meta hu veru u meta jagħmel ix-xogħol veru tiegħu jibdel lin-nies. Mhux jien emment fi Kristu u bqajt ngħix fil-ħama ta' dnub bħal qabel. Jien emment fi Kristu u minn meta emment fi Kristu mhux biss kont ġustifikat, mhux biss kont maħbub, qabel kont inutli, issa sirt utli. Qabel kont inservi lili nnifsi, issa niftaħ ħajti u qalbi biex inservi lil ħadd ieħor. Qabel kien, darba kien, imma issa. Dan hu x-xhieda tagħna wkoll. Din għandha tkun ix-xhieda tiegħek jekk inti issemmi l-isem ta' Kristu. Darba kont immissa jien. L-ewwel raġuni mela kienet għaliex Onesimu huwa mibdul. It-tieni raġuni jgħidlu għax forsi minħabba fek kien mifrut minnek,
għal żmien qasir sabiex tieħdu lura għal dejjem mhux iżjed bħala l-sir. Imma aħjar minn il-sir bħala ħuk maħbub, speċjalment għalija, imma kemm ukoll iżjed għalik, kemm fil-ġisem bħala bniedem, jiġifieri kif ukoll fis-sir bħala Kristjan. Jgħidlu jikkonsidra l-providenza t'Alla, naf li batejt, naf illi serqek, naf illi kienet tidher kera dakinhar. Imma min jaf kieku dan ġarax biex imbagħad jiġi jiltaqa' miegħi fost id-dinja kollha jsib lili, jikkonverti, isir Kristjan bħalna u issa qed tirċievi lura mhux iktar bħala wieħed mill-qaddejja tiegħek, issa wisq iktar minn qaddej. Issa ma tista' tirċievi għal omru, imma ħad tirċieviha l-eternità u ħadkunu fis-sema, ħadkunu fl-imkien, f'xirka ma' xulxin għall-eternità. Tieħdu lura għal dejjem, mhux iktar bħala l-sir, imma bħala ħuk maħbub. L-Evanġelju jibder ir-relazzjonijiet. Iva, s-sit jibqa' sit, il-qaddej jibqa' qaddej, ir-raġel jibqa' raġel, il-mara tibqa' mara, il-Grek jibqa' Grek, il-ludi jibqa' ludi, imma issa dawk id-distinzjonijiet jintilfu meta aħna nifhmu li aħna fi Kristu aħna ħaġa waħda. Tieni raġuni, tielet raġuni. Jekk mela tikkonsidrani bħala xriek jew sħab, għal darb'oħra l-kelma koinonija li tfisser li aħna għandna relazzjoni, aħna għandna xirka bejnietna, aħna sħab. Jekk tikkonsidrani xriek, ilqgħu bħalli kieku tilqa' lili. Imma jekk għamillek xi ħsara jew midjum miegħek, iddebita dan fil-kont tiegħi. Jien Pawlu qed nikteb dan bidi stess, jien se nħallsu lura. Biex ma ngħidlekx li inti midjum miegħi saħansitra tiegħek innifsek. Iva hija ħanibbenefika minnek fis-sit, ifriskali qalbi fi Kristu. U hawnhekk Pawlu jerġa' jiġi lura għal dak li qal fil-bidu fl-introduzzjoni. Allu int Filemon, int bniedem li ferraħtni, int bniedem li tinkoraġġini, għax naf kemm għandek imħabba lejn il-qaddisin, kif inti tifriska l-qalb tal-qaddisin, kif inti tgħin lil ħadd ieħor, kif inti dejjem tara kif tissolleva lil ħadd ieħor fl-inkwiet tiegħu. U se qed nitolbok pjaċir personali. Ilqgħu lil Oneżimu għalija biex tagħmel pjaċir lili. Jekk inti tħobbni, għammilli dan il-pjaċir. U jiena m'għandix dubju ta' illi Oneżimu, ċoħe Filemon, mhux biss laqgħu lil dan Oneżimu imma nqu miegħu. U minn hemm il-qudiem ir-relazzjoni tagħhom kienet totalment sabiħa mibdula u min jaf kemm ixxirku flimkien. Infatti Pawlu jgħidu konfidenti mill-ubdjenza tiegħek niktiblek. Billi naf li se tagħmel aktar mill-ħwejjeġ li se ngħidlek. Pawlu kien jaf bħal meta anke l-tfal tgħidilhom isma' naf li inti tifel bravu, naf li dil-biċċa xogħol ħa tagħmilha. Effettivament qed tgħidlu jien naf dak, konfidenti fik. U Pawlu hekk jgħidlu. Konfidenti li għamiltlek dawn l-argumenti kollha biex nikkonvinċik, naf li inti se tobdi, naf li inti se tagħmel iktar. Biktar min jaf xi tfisser. Forsi qed nispekola forsi illi jagħtih il-ħelsien u mill-iskjavitu, min jaf. Li nafu fiċ-ċert illi l-argumenti li għamil huma b'saħħithom isma' Oneżimu huwa bniedem mibdul, Oneżimu issa huwa aħuk. U meta ħatejn u tilqa' lil Oneżimu tkun qed tagħmel pjaċir lili l-ħabib u l-sieħeb tiegħek Pawlu. Konklużjoni fl-istess ħin ukoll ippreparali għall-loġġ, ġifieri guest room, għax nittama li permezz ta' talbkom se nkun mogħti lilkom. L-aħwa fil-belt ta' Kolossi kienu qegħdin jitolbu għal Pawlu biex jinħeles u Pawlu jgħidulhom isma' jiena għandi konfidenza li Alla jisma' talbkom u meta jisma' talbkom u ninħeles minn ħabs jiena niġi nżurkom. Infatti qed ngħidlek ippreparali l-kamra bil-lest. Iselli għalik, tislijiet tal-aħħar dawn, Epafra
il-ħabsi flimkien miegħi fi Kristu Ġesu kif ukoll Marku, Aristarku, Dema u Luqa l-kollaboraturi miegħi. L-enfasi qiegħda fuq Epafra u bir-raġun għax Epafra kien mill-belt ta' Kolossi. Kien Epafra wieħed mill-evanġelisti ewlenin illi ressaq tant nies minn Kolossi għal fidi fi Kristu u issa mar ħdejn l-Apostlu Pawlu u ħdejn l-Apostlu Pawlu spiċċa l-ħabs miegħu minħabba l-Evanġelju. Iselli għalikom Epafra l-ħabsi flimkien miegħi. Kif ukoll Marku, Aristarku, Dema u Luqa. Din tal-ħabsi mhux oġġett li s-soltu noqogħdu niftaħru biehux. Ma ngħidx isma' jiena l-ħabsi ta' li tkun ħabsi għax għamilt il-ħażin hija ta' mistħija. Li tkun ħabsi għax inti kont fidil fis-sejħa tiegħek lejn Kristu huwa beġġ ta' unur. Okay? Pawlu kien ħabsi tal-Imperu Ruman, teknikament, imma Pawlu jsejjaħ lilu nnifsu bħala ħabsi ta' Ġesu Kristu. Għax kien minħabba fi Kristu, minħabba l-fedeltà tiegħu lejn Kristu, u għax kien jafu wkoll li il-mulej Ġesu huwa sit sovran u jekk fil-providenza tiegħu ridu bħalissa flok joqgħod ġo lukanda joqgħod ġo ħabs, allura u kien qiegħed jaqdel is-sit hemmhekk ukoll. Tajjeb l-aħwa li meta nkunu fuq niftakru li qegħdin hemmhekk bis-saħħa tal-mulej u meta qegħdin isfel niftakru li qegħdin hemmhekk mhux il-bogħod milli tal-providenza tagħna. Tajjeb, ħalli ma naqtawx qalbna, ħalli meta nkunu fuq ma tikbrinnix rasna u meta nkunu isfel ma niddisprawx. Alla fil-providenza tiegħu qiegħed imexxina hu. Fost dak li sellew kien hemm Marku li tieħu gost tara hawnhekk, tiftakru għall-istorja ta' Marku kif kien ma' Barnaba u Pawlu kien hemm Marku u Marku telaqhom waqt vjaġġ missjonarju u meta reġgħu ġew Pawlu Barnaba biex jerġgħu morru fi vjaġġ ieħor, Barnaba rrid jieħu l-Marku lura wkoll magħhom. Ma Pawlu għallu, le, dak telaqna meta konna fis-siew in-nos aħna ġew naħduh magħna daħi fiex kienna. U kien hemm disputa bejn Barnaba u Pawlu, tant li jinfirdu minn xulxin. U Barnaba qabad lil Marku li kienu ukoll il-neputi tiegħu biex jkunu għadna kollox u Pawlu ħal xi ħadd ieħor u telaq ar-rasu. Imma żmien jgħaddi u żmien ifejja u żmien jibdel u Marku qegħdin narawh issa lura rikonċiljat ma' Pawlu, anzi qiegħed kollaboratur jaħdem flimkien miegħu. But hemm Dema, iqarras f'dak l-isem. Dema kien bniedem qed jaħdem ma' Pawlu, kollaboratur miegħu, ħaddiem flimkien miegħu għall-Evanġelju. Ibati miegħu, ix'għandha l-Evanġelju miegħu. Ma mbagħad xi żmien wara li nkitbet il-littra, Dema ħabb id-dinja aktar milli ħabb il-Kristu u telaq. Dan naraw anke jiġri fi żmienna wkoll u m'għandniex nissorprendu ruħna. Tinnotaw li Pawlu jgħidilhom il-dawn in-nies kollaboraturi jew kollegi tiegħi, ħaddiema flimkien miegħi, qegħdin naħdmu flimkien għall-Evanġelju. Qegħdin miegħu litteralment jaħdmu. Però fil-bidu tal-ittra il-Filemon ukoll sejjaħlu kollaboratur miegħu l-istess kelma. Għalkemm il-bogħod, għalkemm qegħdin naħdmu f'ministerju f'post ġeografiku differenti, aħna ħaddiema flimkien għax qegħdin naħdmu għal għan wieħed għas-salvazzjoni tal-erwieħ, għall-edifikazzjoni tal-Knisja, għall-glorja tagħna. Aħna kollaboraturi ma' Anthony Green, għalkemm qiegħed il-bogħod. Għalkemm ma narawx, imma għandna l-istess għan u x'għandha l-Evanġelju hemm aħna nxandruħaw, aħna sħab flimkien miegħu ukoll. Il-grazzja tas-Sid Ġesu Kristu tkun mal-ispirtu tagħkom. Bdejna bil-grazzja u nibqgħu bil-grazzja. Dejjem għandna bżonn il-ħniena, il-ħlewwa, it-tjieba tal-Alla f'ħajjitna. Dik it-tjieba illi lil Pawlu anke fuq il-mudell tas-Salvatur tiegħu Ġesu. Jidħol għal Oneżimu ma' Filemon biex jirrikonċiljhom flimkien. U dan jagħmlu b'tant ħeġġa,
b'tant kortesija u anke b'sagrifiċċju personali. Dan huwa l-bidla li ġġib fil-qalb l-Evanġelju. Imma wkoll Oneżimu illi seraq, li ħarab, li staħba fil-folla imma ma setax jistaħba minn Alla. Alla fil-provvidenza tiegħu fettxu u sabu u minn persuna inutli bidlu u għamlu utli għas-servizz ta' ħaddieħor. Mbagħad għandek ukoll il-Filemon. Bniedem sinjur materjalment imma l-Evanġelju Alla għamlu sinjur fl-imħabba lejn il-qaddisin u ospitali li jilqa' għandu l-Knisja u lill-qaddisin. Issa msejjaħ mhux biss biex jaħfer lil min għamillu ħsara imma wkoll li jilqgħu bl-imħabba bħala ħuħ. Din hija l-effett li għandha l-grazzja ta' Alla fl-Evanġelju. Li tibdilna u li tagħmilna xriek, ġifieri tagħmilna sħab ma' xulxin fl-imħabba wieħed lejn ieħor. Amen.